rabja kbira. Kienet din ir-reazzjoni ta' Rosjen Kutajer kif wara xarejn fil-għama il-Prim Ministru Robert Abela issa talaba apoloġija għalkemm ħadd ma jaf eżattament ta' xiex irida tiskuża ruħha. Li min-naħa tagħha tkun lesta illi testendi apoloġija għal dak illi sar u nemmen ukoll li meta persuna tesprimi soba ġenwina u tesprimi wkoll apoloġija li tkun waħda ġenwina hemmhekk ukoll għandha tingħata tinċas. F'jannar li għadda Abela kien fetaħ il-bib għar-ritorn ta' Rosjen Kutajer. Però llum ukoll ikolli ngħid illi jista' jkun illi s-sanzjoni ta' dakinhar illum bit-trepass ta' żmien bil-fatt ta' imġieba tajba tagħha minn dakinhar sa llum. U bil-fatt ukoll illi naħseb illi hemm kien hemm dan trepass ta' żmien illi ħalset sew għal dak illi għamlet, il-pożizzjoni ta' Rosjen Kutajer ukoll ma niskludix illi għandha tiġi konsidrata wkoll. Din id-deċiżjoni ġabet magħha ħafna kritika, kif Kutajer kellha tirreżenja wara li fost l-oħrajn instabet ħatja ta' impik fals mal-ITS. Li ma impik kien imur kontra regoli tal-etika. Imbagħad riċentament Abela stqar quddiem il-ġurnalisti li biex tirritorna hi għandha tagħmel apoloġija onesta. Li ma apoloġija ħadd għadu ma jaf lil min u għalli ma raġuni għandha ssir. Madankollu sursi qrib ta' Kutajer żvelaw mal-ġurnal Malta Today li dawn il-kummenti irrabjaw sew lil Kutajer kif ir-ritorn tagħha qatt qabel ma kien marbut ma' apoloġija kif hu kien qal li Kutajer kienet ħalset ta' Emila. Sursi spjegaw li biex tirritorna mal-Partit Laburista Kutajer kellha tagħmel talba uffiċjali lill-Eżekuttiv titlobhom biex tirritorna u kellha wkoll twaqqal każ li fetħet kontra Mark Camilleri fil-qorti wara li dan ippubblika ċets li kellha ma' Jorgen Fenech fejn hi kienet qalet li l-allegat kompliċi wara l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja li bħal kumplament tal-kabinett kienet se titħanżer. Is-sorsi insistew li Kutajer għamlet dawn iż-żewġ affarijiet u issa Abela reġa' għamel U-turn oħra minn tiegħu fejn talaba tagħmel apoloġija u huwa propju għalhekk li tinsab ferm irrabjata. Din it-talba għall-apoloġija skont Ministru li xtaq jibqa' anonimu qatt ma semmit la fil-kabinett u lanqas fil-grupp parlamentari. B'dan l-istess Ministru jgħid li din it-talba kienet sorpriża għall ministri kollha li saru jafu b'din it-talba mill-ġurnali u ddiskrivewa bħala talba degradanti. Waqt li sorsi ieħor viċin tal-Partit Laburista qal li din il-mosta ftit li xejn qed tgħin biex il-Laburisti tas-Sitt Distrett joħorġu jivvutaw.